Babel X, produzzjoni b'differenza bil-għal li twassal messaġġ u li kienet iffinanzjata kollha kemm hi u bil-parteċipazzjoni tal-folla it-telet matul tmiem din il-ġimgħa fil-Barrakka t'isfel. Dwar din il-produzzjoni tkellimna mad-direttur Jacob Piccinino. Hija l-istorja ta' 4 individwi, 4 aljeni li ġejjin minn 4 pjaneti differenti u jitkellmu 4 lingwi differenti. U dawn l-4 għandhom missjoni li jsalvaw l-univers. Minkejja li ma jistgħux jikkomunikaw b'mod ċar bejniethom tant li ma jinftehmux dawn xorta jridu jaħdmu bħala tim wieħed. Minkejja differenzi li hemm bejn dawn l-4 individwi, xorta waħda jridu jsibu mod sabiex jaħdmu flimkien u jirnexxu fil-missjoni tagħhom. Għalhekk il-messaġġ ewlieni f'din il-produzzjoni huwa wieħed. Hemm differenzi etniċi, differenzi fil-ħsibijiet tagħna, differenzi fir-reliġjon, f'kollox eżattament. Iżda dan mhux biss, qabel il-laqgħa kosmika mal-atturi wieħed seta' jidħol iżjed fl-ispirtu sabiex jifhem aħjar l-iskop u l-għan ta' din il-produzzjoni. Il-pubbliku ħajkun jista' jdur madwar il-ġnien fejn ħajara tradizzjonijiet minn kull pjaneta. Ħajkun hemm 8 installazzjonijiet li ħajkunu madwar il-ġnien u l-udjenza għall-ewwel 30 minuta tista' ddur madwar il-ġnien u tara u tinterakti ma' dawn l-installazzjonijiet. Iżda kif tkun il-laqgħa kosmika bejn l-aljeni fil-Barrakka t'isfel? Kozmik il-interpretateur en français, ça parle sur les beyond. Aslında ben şimdi bir şey demek istiyorum. Quelque chose d'intergalactique, de théâtral, de fascinant. Ama çok enteresan bir proje oldu. Değil mi?